Kienu għal-ħabta ta' 89 minuti li fis-sala tal-għadd tal-voti fin-Naxxar beda l-proċess tal-għadd tal-voti mixħuta s-sibt fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għall-ewwel darba l-proċess tal-għadd tal-voti sar b'sistema elettronika ġdida. Madwar satejn wara l-beda l-għadd tal-voti, fil-kuruturi tas-sala tal-għadd tal-voti fin-Naxxar bdiet tiġri l-aħbar li l-Partit Laburista kiseb maġġoranza b'saħħitha f'dawn l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Il-konferma ngħatat mill-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq l-istazzjon nazzjonali. Dottor Muscat ħabbar l-10 rebħa konseguttiva għall-Partit Laburista taħt it-tmexxija tiegħu. Hemm riżultat ċar ħafna ta' maġġoranza kbira sewa l-Partit Laburista. Bl-aġenti tal-Partit Laburista ma li semmu l-Prim Ministru jħabbar din l-aħbar tant mistennija min bitbissima fuq fomu mim xidema frott tal-ħidma tul din il-kampanja irreaġixxew bajta waħda. Il-Prim Ministru qal li dan huwa l-ikbar distak fl-istorja politika Maltija, ikbar mir-rebħa Laburista tal-1947. L-ewwel wieħed u l-sħabi kollha li minkejja dan il-vot storiku, din maġġoranza storika issa. Aħna sallum il-ġurnata hemm konnedna li ksibna l-ikbar maġġoranza minn wara l-indipendenza l-hawn nistgħu ngħidu li ksibna l-ikbar maġġoranza fl-istorja tal-pajjiż. Anka meta kien fadlilna il-riżultat li kien kiseb Pawlu Boffa f'54 jekk insejjer żball u s-saddejneħ ukoll. Iżda l-Prim Ministru qal li rridu niqbu dejjem saqajna mal-art u mit-tnejn se tkompli l-ħidma. Rridu nibqgħu saqajna mal-art u rridu naħdmu biex nkomplu nisimgħu in-nies. Xorta votanti kemm Laburisti kemm Nazzjonalisti li ma votawx u aħna rridu nismgħuhom tnelli huma xi tnelli huma wasslu messaġġ, irridu nkomplu nisimgħuhom. U xejn, rridu nkomplu naħdmu aktar. U aħna minn għada fil-għodu nkomplu naħdmu u nittama fuq kollox il-messaġġ li tal-poplu jieħduh il-persuni li ħajkunu qegħdin jirrappreżentaw il-pajjiżna issa fil-5 snin li ġejjin fil-Parlament Ewropew. Dottor Muscat jgħid li dan kien ukoll messaġġ tal-għaqda li tirrenja fuq il-firda u ta' fiduċja fil-Gvern u sfiduċja f'dawk li jaħdmu kontra Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.